fil-ħolm tiegħi il-mami għada normali għada maħna. Ġifiri ma noħlomx unħossa strampa li għadem, jew najt di kifedaw. Fil-ħolm, il-mami hija għada parti minn ħajti tissa. Tismaħħa tkellimha. Iva. L-ewwel ħolma kienet għamilt sena jisu ma noħlomx biha. Jien noħlom ħafna. Naħseb kull lejl noħlom. U tiftakar? U niftakar fil-ħodu. Jekk teqpa f'moħħi fil-ħodu, mbagħad niftakarha. U niftakar li xi sena wara li ħallitna ġiet lura b'karozza għalt li jiena ġejt lura, għalt li għax iddejjaqt fejn kont, tlamma tipo aħna muvjajna l-affarijiet tiegħek m'għadhomx hemm, kif ħanamlu. Għalt li sa naraw. U minn dik il-ħolma dejjem baqgħet fl-istorja jisu my subconscious jisu dejjem baqa' f'ħajja differenti. Imma il-ħolma dejjem tkompli ma ta' qabilha? Hekk serja jew? Fil-ħolm xorta jisni inkun naf li kien hemm period fejn itilfita minn ħajti. Wow. U ġiet lura minn x'imkien. Imma issa dejjem baqgħet hemm. U dejjem xi ħaġa normali li naraħħa anke nqum filgħodu ma ngħidx ħlomt bil-mamillum.